Fil-lejl li għadda, Eleanor Manjon Walker, om ta' 33 sena mis-Swieqi, instabet mejta f'maħżen li ma jintużax fi triq il-kummerċ fil-limiti ta' Ħalqormi. Il-pulizija bdiet tinvestiga l-każ wara li rċevit informazzjoni għal ħabta tad-9:30 ta' filgħaxija li aktarx hemm persuna mejta f'din iż-żona industrijali. Mal-ewwel fuq il-post marru membri tal-pulizija fejn blajnuna tal-membri tal-protezzjoni ċivili bdew jinfetħu l-imħażen li hemm f'din it-triq. Mill-awtopsja li saret jirriżulta li l-omm mietet b'daqqiet frasa boġġett tiebes. Fi-stqarrija, il-pulizija qalet li kienet qed tfittex lill-eks raġel tal-vittma sabiex jgħin fl-investigazzjonijiet. Eleanor Manjon Walker fl-2009 iżżewġet lil Andrew Manjon u fl-aħħar snin waqfu ir-relazzjoni tagħhom. Minkejja l-relazzjoni tagħhom wafqet, il-koppja baqgħu jgħixu taħt l-istess saqaf fir-residenza matrimonjali tagħhom. Il-vittma f'dan id-delitt għal dawn l-aħħar xhur kellha relazzjoni ma' Ricky Patch. Net News tkellem ma' Ricky Patch, il-maħbub ta' Eleanor, fejn qalilna li l-aħħar lejl flimkien qattawh propju hawnhekk ġewwa restorant f'Buġibba, kif tixed il-Facebook post ta' Eleanor. Hemmhekk dak il-lejl stess huma ppjanaw kif kienu se jqattaw it-tliet tim li ġejjin flimkien. Ricky Patch, is-sieħeb tal-vittma, qalilna li s-sibt wara li telqet mid-dar tiegħu reġa' kellu kuntatt ma' Eleanor permezz tal-messaġġi bil-mobile sakemm tħin minnhom il-vittma ma baqgħetx tibgħat lura, xi ħaġa li qatt ma ġrat qabel. Emozzjonat, Ricky Patch stqar li f'dan il-mument qalbu ħebbritu li hemm xi ħaġa mhux normali għax Eleanor dejjem kienet tikkuntattjah lura mal-ewwel. Hekk kif ħarġet l-aħbar tal-mewt ta' Eleanor fuq Facebook b'qalbu maqsuma, il-maħbub tagħha Ricky kiteb li jinsab bla kliem. F'dan ir-ritratt Ricky jidher ma' Eleanor waqtiġ ftit tal-ġimgħat ilu. Dan kien l-aktar ritratt favorit tal-Eleanor mal-maħbub tagħha Ricky. Sa dan it-tant, minkejja li l-omm instabet mejta u l-missier Andrew Manjon għadu ma nstabx biex xejn fl-investigazzjonijiet, it-tifla tal-koppja ta' 9 snin qed tgħix għand waħda minnha n-niet.